fideja dan l-axħar diversi kotba, fejn jidru publikati littri li bagħtu lil xulxin diversi awturi u personalitajiet oħra matul medet ta' snin. Kollha kitbiet li jirriflettu l-esperjenzi u x-xewqat tagħhom dwar ħajjithom u lej xulxin. Taqrom u ssib li donnok qed tgħix magħhom dak li kienu għaddejja minnu. Sensiela minnhom ta' ittri inkitbet fis-seklu 19. Sensiela oħra mhix daqshekk imbeda minn żminijietna, twassal sa tal-fi snin 60 tas-seklu l-ieħor. Ħaġa waħda tispikka madankollu, ittri bħal dawn m'għadhomx inkitbu aktar. Fejn it-telefon baqa' m'ħax postom, il-midja soċjali jinsabu f'ħakma assoluta fuq dak li jintqal biex ngħid jintqal minn distanza. Sa ftit ta' żmien ilu, il-korrespondenza kienet għajn ta' ħolqien jew tal-anqas pubblikazzjoni letterarja barra milli mezz ukoll ta' komunikazzjoni. Kienet tkun pubblikata bħala letteratura każwali u efemera. Hekk ġiet iġġudikata. Anki meta kotba sħaħ baw jiġu pubblikati biex kiteb dak jew l-ieħor lil dik. Illum xaktarx dal-ġeneru spiċċa l-kollox.